Din Veronique. U din omma Lucy. 3 snin ilu kellha breast cancer. Sirna nafu li kellha breast cancer. U ħadet il-kimo. U kien jidher li kollha ssir tajjeb. Mit-testijiet li kienu jagħmlula kienet mhix right. F'March ta' 2012 qabadu ġieħ fil-ġemp u qalula mart l-isptar insomma. Mbagħad tat-tabib għax kif invista qaltlu għajma u diġà ħalfwiet. U li qalt li għandha l-ġebla. Biżi kont pregnant mit-tieni baby. Kienet taf għax kien f'Disember sifirna u kienet tajli din l-aħħar safra ħatkun. Ġifieri kienet taf li ġisimha sejr lura, imma sakemm f'April qalula li kellha cancer u f'Ġulaj kienet terminal ġifieri. U omma Lucy ħallietna. Kellha qalba kbira ħafna l-mami. Għalhekk nikbija xi dispjaċini xi tfal mhux se jkunu jafuha. It-tifel ikellimha l-kbir. Għandu 2 u 8 xhur. Għax ngħidlu nanna star. U fil-għaxija kif kunet imeġbiex, joħroġ jgħidilha fit-tieqa. Jgħidilha Lucy, Anna Lucy. Ma nafx. Jibda jirrispondija. Kunet nara t-television dak il-ħin imbaxxilu. Għax nibda nimmaġina li kif huwa wera tkellem. X'nixtieq. Li tfissidni. Tpoġġi idea fuq rasi kif qed tagħmiltilha b'maġari. Kif tagħmilli. Fl-aħħar ta' ħajjitha, Lucy kellha xewqa li tibqa' d-dar. Kienet magħna, kienet happy, kienet tgawdi tfal. It-tfal tiegħi kellu wieħed toddler u wieħed għadu ġej. Għall-inqas xi ntwilet iż-żgħir kien magħha kontinwament se tattarah. Nalla kienu l-hospice għalija. Għax bl-għajnu tal-hospice tajna nżommu għad-dar, li kienet xewqa tagħha li tiqpa d-dar. Bit-telefonata tiegħek, il-hospice jagħmlu ħafna ġid fi skiet.